Il-varjazzjonijiet lingwistiċi fi ħdan l-Italja u l-qrubija bejn Malta u Sqallija fissru li l-Isqalli ħalla impatt partikolari fil-sinna, impatt li jista' jintgħażel mill-bqija tat-Taljan. Imma x'kienu tassew ir-rabtiet storiċi li ffaċilitaw din l-influwenza? U x'kelmiet adottajna mill-ġirien Sqallin tagħna? Aħna għaw Malta dokumenti antiki li żiet dokumenti antiki li għandna bil-miktub fuq il-karta jiġifieri huma dawk tal-atti tal-Kunsill Lokali ta' Malta ta' dak iż-żmien li kien jissejjaħ l-Universitas li kellu sede fl-Imdina. Dak kien il-Gvern Lokali ta' Malta. U mbagħad dejjem Malta dejjem kienet parti minn Sqallija. Allura l-kuntatti ma' Sqallija fil-kummerċ, jiġifieri bid-diskors, tajjeb kienu qawwijin ħafna. U għaw Malta daħlu ħafna familji nobbli, Katalani u Sqallin illi ovvjament kienu jużaw il-lingwa tagħhom. Però l-Maltin dejjem baqgħu jitkellmu bil-Malti. U tista' staqsini allura għaliex Maltin baqgħu dejjem jitkellmu bil-Malti u mhux bl-Isqalli u mhux bit-Taljan. Le, kemm l-Isqalli u kemm it-Taljan kienu għaw Malta kellhom ir-rwol ta' lingwa għolja ngħidula aħna, jiġifieri akrolett, jiġifieri lingwa li żjed miktuba. Mentri l-lingwa mitkellma baqgħet dejjem il-Malti. Ħafna mill-istranġieri li bdew diħlin u stranġieri daħlu ħafna. Il-popolazzjoni ta' Malta ma' żmien in-Normanni kienet mhux iżjed minn 10,000 forsi għal massimu 20,000. Imma mbagħad meta telqu l-kavallieri kienet laħqet il-100,000. Ġifieri 5 darbit iżjed. Mnej ġew dak in-nies kollha, mhux kollha mit-twelid, għax kellna immigrazzjoni qawwija, l-kavallieri kellhom bżonn ħafna nies biex jaħdmu fuq ix-xwieni, biex jibnu immaġina xi trid biex tibni s-swar tal-belt mingħajr daw il-cranes li għandna llum. Tajjeb allura kellek dejjem diħlin iżjed nies u ġeneralment peress li l-iżjed post viċin huwa Sqallija ħafna minn daw in-nies li kienu artiġjani, bennejja, pitturi, skulturi, mbagħad l-iżjed dawk li jaħdmu l-injam, dawk li jaħdmu d-dajes, dawk il-biċċa kbira kienu jkunu Sqallin. Allora t-terminoloġija li għandna tas-sajjieda pereżempju, li għamilt studju partikolari fuqha, ir-riżulta għoli ħafna l-element Sqalli fl-ismijiet tal-ħut, fl-ismijiet tad-dajes, fl-ismijiet tal-biċċiet tad-dajes u l-kostruzzjoni tagħhom. L-istess għal-Mastrudaxxa, il-terminoloġija tal-Mastrudaxxa hija pratikament sostanzjalment ġejja mill-Isqalli. Ħafna minn dak li ngħidulu l-artiġjanat żviluppa fi żmien l-Isqallin. Allura awtomatikament it-terminoloġija daħlet mill-Isqallin. Għall-element Sqalli tant daħal fis-sistema Maltija illi aħna integrajna mhux biss il-kliem imma anki il-patterns fonetiċi tagħhom. Allura pereżempju, aħna għandna 3 vokali, A, I u U, speċjalment fl-aħħar tal-kelma. Allura tara ħafna kliem li bit-Taljan jispiċċaw bl-O, aħna naqilbuhom U, karro, karru. Tajjeb, jew inkella ta' A, karrozzino, karrozzin. Issa, dawk Sqallin Taljani ma naħux. Il-fattu illi il-kliem Taljan kollu li daħal fil-Malti, għal dak li rigwarda l-vokali, jimxi fuq il-patterns tal-Isqalli. Allura l-iżjed illi nistgħu niddistingwu huma dawk illi żammu il-konsonanti Sqallin, bħal pereżempju kassa aħna ngħidula kaxxa, kassone, kexxun. Tajjeb, allura għandek ħafna drabi anki doppji, stazzjon, nazzjon. Manki hawnhekk ġejja mit-Taljan u daħħalna l-patterns Sqalli fuqha, jew ġejja mill-Isqalli. Allura pereżempju kelma bħal flixkun, flixkun hija kelma antikissima fl-Isqalli, illi m'għadix tintuża fl-Isqalli. Interessanti ħafna pereżempju li aħna nafna ħafna kliem illi Sqallija tilfuh, imma aħna żammejnieh bħala ħaj. Għandek pereżempju il-bozza, għandek il-ġelu ta' fuq il-kejkijiet pereżempju, għandek il-brazzi. Tajjeb, immur f'kongressi Sqallija, nitkellem fuq dawn l-affarijiet ma' lingwisti speċjalizzati fid-dialett Sqalli, jibqgħu ħarsu lejja.
Il-kelma fl-ixkun għandek żewġ ħsejjes. Għandek il-flu, li hija ħoss l-isqal li ħadu minn Norman, u mbagħad għandek is-sk li saret xk. Bħalma ngħidu skopa bit-Taljan, xkupa bil-Malti. Allora, hemmhekk għandek flu u xk fl-ixkun, tirrikostruih fl-askuni, tajjeb, pronunzjat fl-askuni, di sibta però f'dokument tal-1400 li kien studjaħ Henri Bresk, studjus tal-istorja tal-Sqallija. Timxi fuq daw il-patterns, tipprova tagħmel rikostruzzjoni tal-konsonanti ituk ċaru tont, per eżempju, il-kelma ċar, bit-Taljan chiaro. Il-kje issir ċ fiż-żona ta' Agrigento. Mela dik hija kelma li aħna ħadna mill-Isqalli kif jiġi mitkellem fiż-żona ta' Agrigento. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.